Il-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt Valletta tinsab miksija kollha kemm hi bi scaffolding għax bħalissa għaddej possibilment l-akbar xogħol ta' konservazzjoni u restawr li qatt sar fuq din il-Knisja li bdiet tinbena sal-ewwel Diċenju tas-seklu 17. Ir-rettur tal-Knisja tal-Ġiżwiti Dun Nicolas Duble qal li x-xogħol mistenni jieħu madwar 3 snin u qed isir b'koordinazzjoni bejn id-Direttorat tar-Restawr u l-Fondazzjoni tal-Knisja tal-Ġiżwiti li hija kollaborazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. Ħajara mhux biss l-istudju xjentifiku ta' kull element l-Knisja jekku xogħol fil-ġebel, xogħol fl-injam, pitturi, imma anke eventualment ir-restawr konservazzjoni ta' dan il-monument, dan it-tempju tant importanti. Ix-xogħol beda din is-sena bir-restawr tal-koppla minn barra u minn ġewwa u kompla fuq ġewwa tal-Knisja, waħda mill-ewwel binjiet bi stil barokk f'Malta. Il-proġett jinkludi wkoll ir-restawr tal-Kappella tal-Kurċifiss fih dan il-Knisja. Att notarili tal-1633 juri li din il-kappella kienet ġiet fdata lil familji nobli xara u boniċi. Fiċ-ċentru tal-kappella hemm kurċifiss li għandu il fuq minn 350 sena. Ix-xogħol ta' restawr fil-kappella tal-Kurċifiss ġie fdat f'idejn professjonisti mill-kumpanija Atelier del Restauro. Il-problem prinċipali li għandu dan il-kurċifiss hija għax naraw sewdini ħafna skur ma tarax il-kuluri taħt mit-testijiet li għamilna jidher li hemm kuluri vibranti u kważi wkoll realistiċi. Però naraw li dan il-layer skur li għandu fuq ġew kollu mill-mugrufun tax-xema illi juri wkoll il-devozzjoni kbira li kellu dan il-kurċifiss fil-passat. Ir-restawratriċi Valentina Lupo spjegat li x-xogħol jinkludi wkoll restawr fuq ir-relikwarju indurat bid-deb fuq wara tal-kurċifiss. Se jsir xogħol ta' konservazzjoni u tindif ta' relikwi mdawrin mas-salib. Il-kappella wkoll għandha żewġ opri importanti, żewġ lunetti maħuda mill-ħajja ta' Kristu, l-preżentazzjoni tal-Mulej u l-Epifanija li huma xogħol Malti, xogħol l-artist Gianni Colbo Ħaġar. Il-proġett prinċipali fuqhom huwa t-tindif mill-varniċi minn ħafna mugrufon ukoll tax-xema u minn ħafna rtokki li saru fil-passat minn restawraturi preċedenti. Ix-xogħol ta' restawr fuq il-kappella tal-Kurċifiss huwa appoġġjat mill-Grupp Tumas.